Fil-budget il-Gvern ħeba żieda fil-bolla li se tkun ta' madwar €2.36 fil-ġimgħa. Il-kellim ewlieni laburista Carmenu Vella qal li din iż-żieda se jħallsuha dawk kollha li għandhom inqas minn 50 sena u jaqalgħu €18,500 fis-sena. Carmenu Vella qal li din iż-żieda li l-Gvern ħeba fil-budget naqqar nofs iż-żieda li se tingħata l-għoli tal-ħajja. Tkellem ukoll dwar it-tax band l-ġdida li l-Gvern ħabbar f'dan il-budget u spjega li bija mhux il-familji kollha se jibbenefikaw. Settur wieħed biss ħaj benefikaw minna familji li għandhom il-parents jaħdmu t-tnejn, single parents, familji li ma jaħdmux u familji fej jaħdem breadwinner wieħed, dawk mu se jieħdu xejn. Imma dal-budget mibni għax ħajhom fuq €10 miljun fuq daw il-familji u l-nies ma qallhomx li mill-bolla biss se jdaħħal 46 miljun. Fl-istess programm ta' diskussjoni fuq One Radio, l-Europarlamentari Laburista Edward Cicluna qal li għaliex il-Gvern ma rranġiex it-tax bands, ħafna nies se jmorru qar u mhux aħjar biż-żieda għall-għoli tal-ħajja. Qiegħda id-dinja kollha din illi t-tax band jolluha għall-inqas mal-għoli tal-ħajja. Kull sena ħalli iżomm il-ġustizzja lanqas dik dak huwa serq. Issemmaw ukoll il-kontijiet tad-dawl u l-ilma u kif il-Prim Ministru qal li qabel l-elezzjoni ġenerali l-ġejja Malta mhux se tkun tista' tirċievi elettriku minn sqallija. Il-kelliem ewlien laburista l-iżvilupp ekonomiku Charles Manjon qal li l-Gvern m'għandux politika fokata biex jimplementa l-inizjattivi li hu stess ikun ħabbar. Illum il-Gvern laqqas għandu politika organizzata biex jimplementa l-inizjattivi li hu stess ħabbar. Charles Manjon qal li l-Gvern kien kapaċi biss jindirizza l-għoli tal-ħajja l-kabinet tiegħu b'500 żieda fil-ġimgħa li issa anke l-Awditur Ġenerali konferma li saret bil-moħħbi ta' kulħadd.